Ivan Grek se jkun qed itella kunċert waħdu għalkemm dan qajjem ħafna mistoqsijiet dwar il-ġejjieni ta' Wintermoods, il-grupp mużikali se jibqa' għaddej. Le, assolutament Wintermoods mhux se jifqu, Wintermoods bħalissa qegħdin break, fil-fatt qed naħdmu fuq se jiġri sena d-dieħla, qed naħdmu wkoll fuq fl-aħħar se jsir il-greatest hits ta' Wintermoods illi l-hom jisaqsu ħafna għalih in-nies illi hija ġabra tal-ħajar hits tagħna u plus forsi xi materjal ġdid ukoll. Fit-19 ta' Awwissu, Ivan Grek se jkun qed itella kunċert fi Pjazza Teatru Rjal. Grek spjega kif minn dejjem kienet ix-xewqa tiegħu li jagħmel dan il-kunċert. Jiena kantajt ħafna waħdi ovvjament bħala solist u ġejt mistiedjen f'ħafna events, però darba xaqt nagħmel konsert sħiħ waħdi. Hija xi ħaġa differenti illi barra li tesperimenta il-barra minn dak li huwa n-normal u rutina tiegħek, fl-istess ħin tkun ukoll qed tapprezza iktar dak li għamiltu l-aħħar dawn il-30 sena. Il-kunċert ta' Ivan Grek se jkun kemm xejn differenti, dan għaliex minn barra diski popolari li kiteb flimkien ma' Wintermoods se jkun qed jinterpreta diski oħrajn li influwenzawh tul is-snin u għalkemm nitkellmu fuq waħdu, Grek mhux se jkun waħdu għal kollox. Għax se jkun hemm ħafna emozzjonijiet u se jkun hemm ħafna nostalġija bis-songs illi għażilt illi jmorru lura mis-60s, 70s, 80s sal-lum, ġifieri kollha ħajkunu jafuhom u kollha ħajsu jkunu jkantaw magħhom u kollha ħajqanqlu xi ftit emozzjonijiet ta' żagħżija tagħna u forsi anke ta' meta konna tfal. U barra wkoll li ħajkun hemm il-hits ta' Wintermoods li ktibt jiena illi ħajkunu magħmulin għalkemm se jintarfu però se jkunu mdaqqin b'mod differenti. Allura nħeġġeġ li jiġu jqattaw din is-serata miegħi żgur mhux se jkunu disappuntati. Għaldaqstant Grek stiden lill-pubbliku biex jakkumpanjah għal-lejl mimli emozzjonijiet mużikali. Pjazza Teatru Rjali hija limitata, s-sits huma limitati u mixin sew ġifieri inħeġġeġ il dawk li għadhom ma qatawx it-tiket u daħlu għall-aħħar ma jħallux ħafna l-aħħar għax se jkunu disappuntati. Ġifieri post huwa żgħir u ma nistax inżidu l-kapaċità ovvjament is-sits huma dawk li huma, ġifieri min għandu jaqta' t-tiket jaqtagħhom malaj biex ma jkunx disappuntat.